Eżis Maltin u Għawċin, insellmilkom. Nibda dan il-messaġġ billi qabel xejn inwassal ix-xewqat tiegħi u ta' Marti Mirjam għal-miliet ħieni lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Bi pjaċir qed nindirizzakom għat-tieni darba fl-okkażjoni tal-Festa tal-Miliet bħala President ta' Malta. Dan huwa miliet differenti ħafna minn dak li mdorrijin bih. Dawn l-aħħar 9 xhur minħabba l-pandemija kellna nbidlu ħafna affarijiet li konna mdorrijin bihom f'ħajjitna ta' kuljum. Kif wieħed seta' jbassar il-Festa tal-Miliet u t-tradizzjonijiet marbuta magħhom kellhom ukoll jitbidlu minħabba dan il-virus. Il-koll xtaqna li f'ġurnata bħallum nkunu nistgħu niltaqgħu mal-eżjies u l-ħbieb tagħna u nqattaw ħin flimkien magħhom kif imdorrijin nagħmlu s-soltu. Dan ma setax iseħħ u nroddilkom ħajr il-koll tal-li b'ħafna sagrifiċċju qegħdin tosservaw id-direttivi maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Dan huwa fl-interess ta' saħħitna u s-saħħa tal-eżistana. Jiena Mirjam ukoll dispjaċir kbir kellna nnaqsu ħafna mill-laqgħat tagħna magħkom il-Maltin u l-Għawċin, hekk kif ma nistgħux niltaqgħu mal-pubbliku kif is-soltu jiġri f'dan iż-żmien tas-sena biex nagħtu l-awguri u xewqat sbieħ lil xulxin. Da kollu però m'għandux inaqsilna mill-ispirtu tal-miliet. Wara kollox, l-ispirtu tal-miliet ma jinħass biss fil-miġema, lanqas ma jinħass biss fil-festini fir-riċevimenti. Nemmen li aħna l-Maltin li tant nozzu l-familja, insibu l-milja tal-miliet fil-ġabra u l-għaqda mal-familja tagħna. Issa aktar minn qatt qabel nistgħu u għandna napprezzaw il-familja. Dal-virus sieket u qerriedi messilna l-eżistana u lilna stess. Min jaf kemm minnkom li tliftu lil xi membri tal-familja jew inkella xi ħabib minħabba l-virus tixtiequ li dawn għadhom magħna igawdu dawn il-ġranet. Lilkom il-koll insellmilkom b'mod partikulari u waslilkom minn qalbi il-kondoljanzi u s-solidarjetà. Inħeġġiġkom tagħmlu kuraġġ biex il-koll nerbu dan il-momenti diffiċli flimkien. Irrid insellem ukoll b'mod speċjali l-anzjani li wħud minnhom ma jistgħux jaqattaw din il-ġurnata ma' wliedhom u n-neputijiet tagħhom biex tkun imħarsa saħħithom. Lilkom li tinsabu ġo xi dar residenzjali tal-anzjani insellmilkom. U nfakkarkom li mhux il-familja tagħkom biss qegħdin jaħsbu fikom, iżda l-poplu Malti u Għawċi kollu. Jien hawnhekk nitlob lill-familji tagħna kollha biex nagħmlu dak kollu possibbli permezz ta' xi telefonata, xi messaġġ, kartolina jew xi regal żgħir u nuru l-għożza tagħna lil dawn l-anzjani u nuruhom li għalkemm iżolati mhumiex minsejja. Ma nistax messaġġ bħal dan ma nsemmix il-morda. Għal dawk fostna li għaddejjin minn xi problema ta' saħħa, il-miliet mhux dejjem iġib il-ferħ, iżda s-switt ta' qalb u biża' mill-ġejjieni. Ejjew nużaw dawn il-ġranet biex inwasslu kelma ta' kuraġġ kull fejn nistgħu. Lil min hu rikoverat l-isptar, min għaddej minn xi trattament mediku u lil dawk madwarna li qed inħossuhom vulnerabbli. Kliem ta' faraġġ u sostenn jiswa daqs il-kura medika. Grazzi lil dawk kollha li jduru bil-borda tagħna. Din hija missjoni ta' mħabba. U li qed titkellem fuq il-Mart nixtieq din l-opportunità biex f'ismi u f'isem Marti ngħidilkom grazzi għall-appoġġ li qed insib minn għandkom u mill-familji tagħkom biex inkomplu ngħinu l-Malta Community Chest Fund Foundation biex tkompli taqdi dak li hu mistenni minnha. Din is-sena kienet waħda jibsa għax naqsu l-fondi u l-attivitajiet ukoll. Iżda ma naqastux inkom il-poplu Malti li b'tan ġenerożità tibqgħu tagħtu milli tistgħu biex tgħinu lil kull min jeħtieġ l-għajnuna. Jien naf ukoll li għal ħafna minnkom din is-sena ma kienitx waħda tajba minħabba l-konsekwenzi tal-pandemija fuq id-dinja tax-xogħol, fuq l-intrapriżi, fuq il-kummerċ u fuq it-turiżmu. Nafu li da kollu ħalla impatt negattiv fuq is-sigurtà tax-xogħol, fuq il-kwalità tal-ħajja, fuq id-dħul u konsegwentement l-infiq tagħna. Min-naħa l-oħra żdiedet ukoll it-talba l-għajnuna mill-marid u minn minnu fil-bżonn. Għalhekk se nibqgħu naħdmu biex bl-għajnuna tagħkom nilħqu l dawk kollha permezz tal-ħidma tal-Malta Community Chest Fund Foundation.
Nittobkom tkomplu turu kemm huwa qalbu tajba l-Malti mhux waqt l-istina biss, iżda tul is-sena kollha. Jien dispjaċini li l-messaġġ tal-miliet ta' din is-sena kellu jkun daqshekk negattiv. Imma din hija r-realtà ta' madwarna. Now, a word in English to the foreigners amongst us in Malta. I would also like to extend my greetings to all of you who might not be Maltese, but who share with us our country's realities. This must have been a hard year for you, as much as it has been for all of us, in view of the consequences of the pandemic. I thank you for your observance of the laws and the regulations as directed by the health authorities, intended to keep us all safe and encourage you to keep this up. You are part of the Maltese extended family, and we equally care about your well-being. My thoughts go particularly to those of you who are far away from their families or perhaps cannot spend these days with your loved ones in your respective countries because of travel restrictions in place due to the pandemic. Qabel nagħlaq nixtieq li l-poplu Malti u Wawċi ngħidlu biex nagħmlu kuraġġ u nħeġġu biex minkejja l-ħsara li għamlitilna l-pandemija nirrealizzaw li bħala poplu għatanna ħafna u ħafna affarijiet sbieħ li jekk narfu nibżgħu għalihom u nisfruttawhom nagħmlu ħajjitna ħafna u ħafna ħjar. Irridu wasal messaġġ ta' tama li m'għandhomux ma noħorġu minn din is-sitwazzjoni mwera u nerġgħu nieqfu fuq saqajna mill-iktar fis possibbli. L-aħbarijiet li fl-ewwel ġimgħat ta' Jannar se jkollna tilqima kontra l-COVID-19 huma ta' faraġġ u jagħmlulna kuraġġ. Jien għandi fiduċja kbira fil-poplu Malti u Wawċi. Għandi fiduċja fil-kapaċità tiegħu li jeleb l-Awċ u t-taqlib bħalma għamilna min jaf kemm il-darba matul is-snin tal-istorja tagħna. Nemmen li għandna biżżejjed reżiljenza biex la darba nikkontrollaw il-COVID-19 naħdmu l-koll flimkien biex nagħtu ħajja mill-ġdid lil dawk is-setturi li minnhom tiddependi l-ekonomija ta' pajjiżna. Jiena fiduċjuż li bl-enerġija u bl-esperjenza li għandna bejnietna meta niddeċiedu li l-koll naħdmu flimkien m'hemmx sfidi li bħala poplu maħniex kapaċi nelbu. Bl-irna ta' Alla u bir-rieda tajba tagħna l-koll, is-sena d-dieħla se nagħmluha sena ħafna aktar tajba minn kull aspett għal ġid tal-poplu Malti u Wawċi. B'dan il-sieb u b'din it-tama qawwija jiena u Marti nixtiequ lilkom, lill-familji kollha tagħkom, lill-leżis tagħkom Milied Ħieni u sena ġdida. Mimlija barka, sliem u fuq kollox saħħa. Insellmilkom.